Dan il-programm se jitwassal lilkom bix-xewqat tajba ta' Stoke, Elmley, Asiago, Cart Door, Brita u Strand Palace Agencies Limited. Kif għana ħabib nilqakom għal programm ieħor What's Cooking with Manuel għal sena oħra għadda s-sajf qegħdin lura fil-kċina biex inkomplu aktar riċetti ħelwin, savory, tajbin għal kulħadd. Nisper li kulħadd kellu s-sajf minn l-aqwa. Gawdejtu s-sajf, sifirtu, ħadtu pjaċir mal-ħbib u mal-familja u lura issa biex nibdew iskeda ġdida, it-tfal imorru skola, għana nibdew iskeda ġdida ta' television u jinbidlu ħafna affarijiet u llum programm verament sabiħ. Għad-domanda tagħkom saqsejtuni għal dawn it-tip ta' riċetti mela chocolate u profiteroles u choux. Dawk huma r-riċetti tal-lum. Fil-fatt illum se nkunu qegħdin nagħmlu ix-choux u l-profiteroles. Għandna drip cake ta' ċikkolata bil-profiteroles fil-wiċċ, għandna wkoll cake numru, birthday cake numru ta' figure 1 u għandu il-profiteroles u fjuri u berries fil-wiċċ u għandna wkoll ix-choux buns mimlijin bil-ġilat. Dawk huma r-riċetti għal-lum jam. Ħanibdew biex nagħmlu ix-choux. Issa choux għandna bżonn 120 ml ilma u ħansaħnu, okay? U ma dak ħanżidu 120 gramma margarine. Jien hawnhekk għandi 250 gramma, mela ħanieħu ftit inqas minn nofs. Tajjeb. U dak dieħel hemmhekk biex jinħal mal-misħun. Nagħmlu hawnhekk issa għandi wkoll marfa zokkor u ftit melħ, niskata melħ. Issa tqiq għandna bżonn ukoll 120 gramma, jekk Mr. Żball, 140 gramma u għandna wkoll il-bajt, għandna bżonn il-bajt. Issa l-bajt għal din ir-riċetta verament hija tajba, imma l-bajt irridu niżnuh. Vurdiri 120 ilma, 120 butir jew margarine, kellna 120 bajt li sa niżen issa u 140 gramma tqiq. Kellna marfa zokkor u ftit melħ. Importanti li niżnuhom l-affarijiet, mhux ngħidu iva ħanitfażawx bajdiet, mela ħanġib bowl minn warajja u ħanibdew nkissru il-bajt għal din ir-riċetta. Mela skużawni 220 gramma bajt ħadd żbal. Nista' nieħu żbalu. Mela dieħel it-tqiq u li rridu nagħmlu insajru hawnhekk. Mela ħanneħi minn fuq in-nar, ħanħawat hawnhekk il-buttir l-ilma zokkor u l-melħ ma' tqiq. U li rridu nagħmlu inħawdu kollox u nsajruh ftit fuq in-nar. All right. Ħansajruh ftit dan għal minuta jew tnejn. Sadattant li sa nkun qed nagħmel niżen il-bajt. Imma l-ewwel ħanagħmlu naqra ġam. Dal-ġam għamilni ħafna drabi fuq il-programm, għandi packet berries, packet frozen berries u ħanżid qisu kletti maref zokkor. U nagħmlu ġam verament tajjeb. Ħanużawh biex nagħmlu il-birthday cake iktar tard u koll biex nimlew l-eclairs. Mela, tajjeb ħafna. Ħaniżen il-bajt, mela 220 gramma bajt. Li ma għamilx ukoll ma dik it-taħlita ma żidx il-ħalib. Issa jiena hawnhekk qed nuża ftit oat milk. Dak dieħel hemmhekk ma dik it-taħlita. Okay? Tistgħu tużaw kull tip ta' ħalib. Issa l-bajt 220 gramma bajt. Inħawdu kollox u jiġi paste, qisu roux. Dak sa nitfih, issa ħanibda niżen il-bajt 220 gramma bajt. Qisu 4 bajdiet.
Tajjeb, jiena hawnhekk ħanitfa' dit taħlita ġol magna u nibdew nagħmlu ix-choux. Mela jiena hawnhekk żied dik it-taħlita tax-choux hawnhekk fil-magna u bdejt inżid dak il-bajt ftit ftit. Kif għadlek għattilkom tridu tiżnu kollox il-ħalib, l-ilma, il-buttir, il-bajt b'kollox. Issa li se nagħmel tidher lesta, ħannaqla il-ġemp ħalli nkun ċert li t-taħlita tħawdet sew. U din bħala choux tkun lesta. Iżda din dieħla ġo piping bag fuq baking sheets, non-stick paper, fuq temperatura ġo l-forn ta' 170 grad Celsius. Min l-inqas nofsija qabel tiftaħ il-forn. Importanti meta nagħmlu x-choux li l-forn ma tiftħux qabel nofsija, 30 minuta. X'inkella jinżlulek u di riċetta verament hija tajba fiċ-ċuha għax hija riċetta eċċellenti. Ittik riżultati tajbin immens. Mela din hija lesta. Din sejra hawnhekk ġo piping bag, issa din nistgħu nagħmlu eclairs, choux buns, profiteroles, il-Paris breast, ħafna affarijiet differenti. Jien hawnhekk għandi piping bag u għandi tray bil-baking paper. Li se nagħmel qabel hawnhekk għandi ċikkolata skura, ħanitfaħħa hawnhekk ġo bowl, issa jew indewbuha banju mari jew inkella ġo l-microwave. Ma tantx inħobb nuża l-microwave biex indewweb iċ-ċikkolata għax ħafna drabi taħraqha oqgħodu magħha. Mela din issa ħanibda ndewbuha banju mari. Ħanitfgħuha fil-ġemp u nabdu dit taħlita ġo piping bag. Jien hawnhekk għandi star nozzle, tistgħu tużaw il-plain nozzle. Profiteroles mhux se nagħmilhom kbar. Mela llum irridu nagħmlu il-profiteroles u rridu nagħmlu ix-choux buns. Jien hawnhekk għandi it-tarara kemm tiġi safra kemm hi sabiħa. Mela ħa nippipja biss. Tajjeb. Issa hekk se nagħmlu is-sin differenti. Eżempju għandi l-profiteroles hawnhekk u se nagħmel ix-choux buns, ma nagħmluhomx fuq l-istess tray, inbidlu t-tray għax isiru ħinijiet differenti. Jien ħankompli nippipja dawn, ħanagħmel ix-choux buns u nipprepara għal dak li jmiss. Wara ftit momenti ta' pubbliċità qed inkompli hawnhekk, mela dik il-krema ta' ċikkolata kellna l-double cream, kellna l-icing sugar, il-kokkodina, dik tellajnija u bdejna nagħmlu cake. Mela jien illum ġibt 4 16 cm chocolate cakes, okay? Għamilthom jien id-dar u ġibthom miegħi. Biex nagħmilek din riċetta ma nistax noqgħod nagħmilek il-cakes il-ħin kollu għax m'hemmx biżżejjed ħin. U dan sa nżejnu naked. Hawnhekk mela naked ifisser li dan il-cake għadu sa jibda jidher madwar il-krema. Hawnhekk għandi naqra soaking syrup, għandna il-ġam li għamilna fil-bidu tal-programm, dak kessaħnieh. Okay? U hawnhekk se nagħmlu il-cake. Issa. Hawnhekk kien ġibt it-turntable. Tajjeb, nerġgħu nagħmlu is-soaking syrup fuq is-sponge qabel inwaħħluh. Tinsewx il-Facebook page tagħna What's Cooking with Manuel. Taf li jien inħobb nagħmel dawn il-kejkiet għoljin, waqt is-sajf ma nafx kemm tellajt it-tratti ta' kejkiet u birthday cakes u wedding cakes u ma nafx xiex u llum bdejt il-programm billi norik dawn l-affarijiet kif nagħmluhom. Tinsewx dejjem soaking syrup biex ikollok dak il-cake li meta taqsmu jkun morbidu. Is-syrup importanti, apart li jkollok cake tajjeb. Issa
Qabel nibda nżejjen, jiena hawnhekk għandi l-profiteroles li sajjarna. Sempliċi, kull ma rridu nagħmlu naqbdu xi ħaġa bħal din, okay? U ndefsuha fil-qiegħ. Dik it-tina toqba li aħna mbagħad bil-piping bag nistgħu nimlew il-profiteroles. Issa ukoll ħanurikom xi ħaġa, jiena nibdew b'dik iċ-ċikolata. Ħanibda nagħmel dawn il-profiteroles ġo dik iċ-ċikolata. Sempliċi ħafna għal iktar tard nista' nkomplu nżejnu dal-cake. U hawnhekk għandi ftit sprinkles ta' ċikolata nagħmlu li rridu hawnhekk. U nitfgħu ftit fil-wiċċ jew nuts li rridu aħna. Ħankomplu l-cake. Mela. Qegħdin nagħmluh naked kif għattilkom li jfisser l-isponge sa jibqa' jidher. Tajjeb? Issa dat tip ta' cake li nħobb nagħmlu naked imma mbagħad nagħmlu ftit ġol fridge biex iżomm jew ġol freezer għal dawk il-15-il minuta. Ara, sempliċi. Kull meta nagħmel nżejjen imma inħalli il-ġimb tal-cake jidher. Jien ħankompli hawnhekk u nipprepara biex inkompli din riċetta u l-aħħar riċetta li jmiss. Jien sadattant għamilt cake ieħor, illum qed nagħmel figure birthday cake bil-profiteroles fuq u fjuri u kisses u affarijiet differenti. Hawnhekk għandi l-figure cake bil-piping fin-nofs u fil-wiċċ u hawnhekk ħanibdew ndefsu l-affarijiet biex inżejnu wara. Cake verament gustus, sabiħ, nibdew nitfgħu frott. Issa li għamilt hawnhekk dit-darba il-profiteroles dewwibt iċ-ċikolata bajda u qed nagħmilhom ġo ċikolata bajda. All right, mela għandawru ħalli nista' nara jien, għad fadlilna dak id-drip cake x'nagħmlu, vurdiri hawn ħafna x'nagħmlu dawk il-choux buns bil-ġelat. Ħafna affarijiet. Ħa nista' nagħmel ħankompli hawnhekk bil-kwiet għax qed bla nifs. Niġu lura waslesti dan biex nagħmlu dawk il-drip cake bil-profiteroles u fl-aħħar ix-choux buns. Għalin kif rixt il-drip cake minn ġol fridge u hawnhekk sa nagħmlu id-drip, il-chocolate drip. Mela nitfgħu iċ-ċikolata mdewba u li rridu nagħmlu dak il-mument ta' drip. Issa għadu ma beda xejn imma issa naraw id-drip. U dak huwa iċ-chocolate drip. Issa biex nispiċċaw, forsi kemm xi patches, naqbdu naqra iktar, nifirxu ftit. Ħajjeb, l-idea tiegħi llum kien biex nispiċċaw dal-cake, nagħmlu l-profiteroles. Okay, ħandawru ħalli nista' nara in-naħa sabiħa jien. Tajjeb, nimsaħ ftit idejja. Għandna il-meringue kisses biex inżejnu. Nħobb nużhom ħafna dawn. X'naħseb nagħmlu naqra berries ukoll once tjedinaw. U hawnhekk għandna cake ieħor kważi lest. Hawnhekk għandna chocolate drip cake. Għandi ftit iktar berries, indefsuhom l-emmulaw. Daku. Tajjeb. Mela, sejrin fejn? Ħankompli għandi iktar ħin, mela irridu nistgħu naqbdu is-star tube. Tik taf affarijiet tara. Nistgħu nagħmlu ftit iktar hawn. X'kien fadalli l-ħin? X'issoltu? Okay. Jien għalija joġobni. Stop. Reklami u niġu lura u nagħlqu l-programm u nagħmlu dawk ix-choux buns mimlijin bil-berries u bil-ġilat.
Lura l-aħħar parti tal-programm meta nagħlqu l-programm onorikom x'għamilna waqt il-programm illum ġen ħafna affarijiet wara xulxin. Lura għalikom illum l-ewwel programm rrid nagħmel xi ħaġa impressjonanti, ekku. Mela, ħanibdew bix-xoux, għax irrid nimli x-xoux. Mela fil-bidu tal-programm għamilna x-xoux buns. U għattilkom biex nagħmluhom nhar ikbar u ħanimlewhom bil-ġilat. Mela jien hawnhekk għandi il-ġilat tal-frawli. Issa, hawnhekk jien diġà imlejt tnejn, qegħdin idubu għax ovvjament hawn is-sħana. Nagħmlu 1, 2, faċli ħafna. Dak imur hemm, inneħu min-nofs, nagħmlu danek, ftit icing sugar u deżerta verament tajba u faċli ħafna biex nippreparawha. Mhux vera. Mela llum għamilna tliet tipi ta' xoux. Għamilna x-xoux buns li għandha kif imlejna bil-ġilat tal-frawli, servenija mek ftit berries u ftit strawberry kisses. Għamilna il-cake, il-drip cake li kien il-cake ta' ċikkolata bil-krema ta' ċikkolata, għamilna il-xoux buns u ftit berries u għamilna dak il-drip. Dak huwa bil-profiteroles. Umbagħad bil-profiteroles ukoll għamilna il-birthday cake, il-figure birthday cake. Ħantelli hemmhekk, intellaw ħalli tistgħu tarawh, għamilna żewġ layers ta' sponge, għamilna dak il-berry jam li sajjarna kemm fid-drip cake u koll għamilnih fil-birthday cake. Żewġ layers sponge, żewġ layers krema, għamilna l-profiteroles fil-which dawk il-berries, ftit fjuri, u dak huwa l-aħħar parti tal-programm illum. Nispera li ħadtu pjaċir issibu riċetti fuq il-Facebook page tiegħi What's Cooking with Manuel, il-website aceline.media u segwu wkoll il-Facebook u l-website għal dawk ir-rigali. Okay? Mela, jiena hekk lest ngħidilkom ciao u nerġa' nintaqgħu il-ġimgħa d-dieħla għal programm ieħor What's Cooking. Dan il-programm twassal ilkom bix-xewqat tajba ta' Imġa Farms, La Natarelle, Oletalia, Valjo, Ħanini, Tipjak, Novi, Lambrand u KitchenAid.